Fl-aħħar attività politika għal din is-sena, il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem dwar kif fl-2018 il-Gvern għamel investiment kbir fl-infrastruttura tal-pajjiż u wera li nbidlet totalment il-paġna ta' kif isir l-investiment f'dan il-qasam. Infrastruttura li tinkludi t-toroq iżda mhux biss. Wiritna pajjiż illi kien qiegħed fil-verità iġannat fl-infrastruttura. Illi minflok jaħseb għalli ġej, jaħseb biss fissa. Jaħseb biss biex ngħaddu tal-mument. Aħna din l-idea biddilnija. U llum il-ġurnata bdejna verament naħsbu fil-futur. Huwa qal li s-sena d-dieħla se jiġu installati 225 charging points biex min għandu karozza elettrika jkollu aktar għażliet fejn jiċċarġja. Dan fil-waqt li se jsiru sistemi fit-toroq il-ġodda biex min jippreferi juża r-rota jingħata aktar priorità. Fuq kollox l-infrastruttura taħseb għat-trasport pubbliku, settur riformat mis-sistema diżastruża tal-Arriva. Dan anke għaliex din is-sena it-trasport pubbliku użaw 50 miljun persuna b'aktar persuni jivvjaġġaw b'xejn. Hawn Dr. Muscat fakkar li lan strateġiku u li l-qudiem it-trasport pubbliku jkun b'xejn għal kulħadd. Tkellem ukoll dwar il-mina bejn Malta u Għawdex u qal li għaddej studju ieħor dwar x'se jsir mill-blat meta titħaffer il-mina. Meta titħaffer din il-mina, l-ammont ta' blat li ħajinħareġ huwa 3 darbiet l-ammont ta' materjal ta' ġebel illi noħolqu f'pajjiżna f'sena waħda, ġifieri immaġinaw. L-ammont ta' ġebel huwa jisna għamilna 3 snin ta' construction. U dak huwa resource. Huwa tkellem ukoll dwar ix-xogħol bla preċedent illi sar fil-qasam kulturali fosthom il-Mużew Nazzjonali tal-Arti. Qal li b'dan il-mod bil-passat qed noħolqu l-futur. Issa rridu nibdew naħsbu għal meta jerġa' jkollna il-Belt Kulturali Ewropea, għaliex 15-il sena oħra tiġi, mhux hekk. Ma naħsibx li għandna nibdew naqtaw qalbna milli naħsbu minn issa, ovvjament hemm proċess biex tingħażel min ikun. Jien naħseb l Clint tridu tibdew taħsbu l-Awċin, għax nemmen li Għawdex għandu tkun il-Belt Kapitali Ewropea għal darb'oħra. Il-Prim Ministru semma wkoll investiment ambjentali u refera l-ftehim iffirmat aktar kmieni din il-ġimgħa dwar il-fliexken tal-plastik. Il-punt huwa li f'6 ġimgħat ta' din is-sistema inġabar skart organiku daqskemm inġabar fit-2017 kollu. Jieri f'6 ġimgħat, 6 ġimgħat inġabar dan it-tip ta' skart daqskemm inġabru f'52 ġimgħa ta' qabel. Dr. Muscat elenka wkoll bosta investimenti fis-setturi tas-saħħa u l-edukazzjoni meta fost l-oħrajn din il-ġimgħa 14,000 student irċivew bonus ta' €100. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li